Anti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Beda jopera bħala l-ewwel ħabba l-vittmi tal-vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. Iċ-ċentru reġjonali li jinsab f'Santa Luċija qed jopera 24 siegħa kuljum is-sena kollha. Iċ-ċentru se jkun qed joffri lill-vittmi ta' vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru diversi servizzi ta' appoġġ u assistenza minn professjonisti, membri tal-Korp tal-Pulizija u ħaddiema mħarġa f'dan il-qasam u minn diversi entitajiet. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg żaru dan iċ-ċentru fejn hemmhekk ingħataw tarif dwar il-proċeduri u l-passi li jittieħdu f'każ ta' rapport ta' vjolenza domestika. Preżenti waqt l-istess żjara kien hemm ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, attivisti fis-settur fosthom il-professur Marcelin Naudi u professjonisti oħra f'dawn l-oqsma daqstant sensittivi. Il-Ministru Byron Camilleri stqar kif dan l-ewwel ħabb twaqqaf wara li f'Novembru tal-2020 il-Korp tal-Pulizija waqqaf il-Gender Based and Domestic Violence Unit. Waqqafna l-ewwel ħabb ġewwa Santa Luċija illi huwa post iktar uman, iktar welcoming fejn diversi professjonisti flimkien ma' stakeholders oħrajn jingħaqdu flimkien sabiex nagħtu servizz li vittmi ta' vjolenza domestika. Il-pass li jmiss huwa li konna ħabb ieħor fil-pajjiż, in-naħa ta' fuq tal-pajjiż li bl-istess mod inkunu nistgħu nagħtu assistenza lil vittmi ta' vjolenza domestika. Intant is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li l-problema tal-vjolenza domestika teħtieġ azzjoni kollettiva minn diversi entitajiet. Wata sodisfazzjon meta tara li entitajiet governattivi b'sinerġija bejniethom irnexxilna nwasslu dan il-proġett li ser ikun ta' servizz għal vittmi ta' vjolenza domestika. Għaldaqstant nawgura li kull min ikollu bżonn jiġi juża dan is-servizz hawnhekk sabiex nassiguraw li jkun hawn aktar servizz effiċjenti għal vittmi sabiex dejjem nassiguraw ġustizzja. Apparti f'dan il-ħabb ġdid, vittmi tal-vjolenza domestika xorta jistgħu jibqgħu wkoll imorru jagħmlu rapport lit-taqsima tal-vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Iċ-ċentru jinsab fi triq Dawret it-Torri Santa Luċija.